kienu ġimgħat fejn ħaġa tallimt ħafna kemm hawn min għaddej minn din il-problema, kemm kultant aħna fil-ħajja tagħna nagħmlu l-prijoritajiet ħsiena, kemm sabiħa l-ħajja, kemm irridu nibżgħu għall-ħajja, kemm irridu nibżgħu għal saħħitna. U ngħid ukoll kemm dan il-poplu huwa ġenerus. Minkejja li bħalissa dejjem l-esperjenza diffiċli bil-marda tal-kanċer, il-messaġġ ta' Beppe Fennek-Adami huwa wieħed pożittiv. Beppe jitkellem dwar dak li għadda minnu u li waslu biex it-tnejn ikun jista' jneħħi t-tumur li għandu. Ngħid illi min ikun għaddej minn sitwazzjoni fejn filli ma jkollok xejn letteralment, fil-għodu tqum fil-għodu m'għandek xejn u fil-għaxija tmur torqod u tiskopri bl-aħbar bħal sajjetta fil-bnazzi li għandek tumur, li għandek kanser li jekk ma tindrizzax immedjatament jista' jkun fatali, taqliblek ħajtek ta' taħt fuq. Beppe jgħid li l-aktar mument diffiċli huwa dak tal-bidu, meta ħal aħbar ħażina u baqgħu ġejna aħbarijiet ħżiena tant li ħassu qed imiss il-qiegħ. F'dan il-mumenti diffiċli Beppe jitlob biex ma jiddisprax. Ngħid kemm huwa importanti li min ikun għaddej minn sitwazzjoni bħal di jsib is-sapport tan-nies ta' madwaru, jien għandi l-familja primarjament il-mara u t-tfal tiegħi illi kienu ta' sapport enormi, huma ta' sapport enormi f'dan il-mument illi għaddej minnhom però s-sapport tan-nies b'mod ġenerali. Vjaġġ li ħal il-Beppe tul programm sħiħ ta' 25 sessjoni ta' terapija prattikament kull jum għal 5 ġimgħat l-Ingilterra. L-iskop ta' din it-terapija kien sabiex dan it-tumur jitqiegħed f'pożizzjoni biex tkun tista' ssir operazzjoni biex dan jitneħħa. L-operazzjoni se ssir it-tnejn u din l-operazzjoni Beppe jinsab ottimist u jitkellem magħna dwar it-tama li għandu li mill-aktar fiss jerġa' lura r-rutina tal-familja, il-ħajja professjonali u l-ħajja politika, tliet oqsma li jsawru l-ħajja ta' Beppe Fennek-Adami. Tama tiegħi huwa li mill-aktar fiss possibbli jiena nkun nerġa' nidħol lura fir-rutina tal-ħajja tiegħi, nidħol rutina familjari tiegħi xi ngħidilha fl-aħħar prattikament 9 ġimgħat għamilt 7 ġimgħat imsiefer mal-mara, però l-bot minn urida terġa' tidħol nispera malajr kemm jista' jkun fil-ħajja ta' rutina tal-familja. It-triqija waħda twila, iżda Beppe qed iħares lejha b'kuraġġ u tama. Kan it-tama il-riżultati jkunu tajbin, però naħseb huwa proċess twil, ġifna l-affarijiet pass pass. Beppe jibgħat messaġġ għal dawk li bħalu qed jgħaddu minn din il-marda. L-appell tiegħi li minnu hemm barra, minnu f'sitwazzjoni aħjar minni, però minnu f'sitwazzjoni iktar diffiċli minni, iktar ta' serjetà iktar minni li jagħmel kuraġġ, you have to pick up the pieces and move on, tqum u timxi.